F'Malta, 180 fajla ta' nqas minn 20 sena kellhom tarbija. Din iċ-ċifra reġgħet qajmet f'pajjiżna d-diskussjoni dwar l-età ta' kunsens sesswali. F'Malta, l-età legali sabiex żewġ persuni jkunu jistgħu jipparteċipaw f'attivitajiet sesswali hija ta' 18 sena. Fil-Vatikan, żewġ persuni jistgħu jkunu attivi sesswalment 14-il sena. Spanja għandha lanqas età ta' kunsens sesswali fost l-istati kollha tal-Unjoni Ewropea, dik ta' 13-il sena. Malta u Turkija biss fl-Ewropa għandhom l-ogħla età ta' kunsens sesswali. Madankollu, l-Unjoni Ewropea m'għandix pożizzjoni ta' kemm għandha tkun l-età ta' kunsens sesswali fil-pajjiżi tagħha. Din trid tkun deċiżjoni tal-pajjiż rispettiv. Minkejja li fil-liġi Maltija miktub dan, skont stħarriġ nazzjonali li sara l-ewwel darba s-sena li għaddiet sabiex jistħarriġ l-użanzi l-imġiba u l-edukazzjoni sesswali f'Malta, jirriżulta li madwar 41% taż-żgħażagħ ta' bejn is-16 u 18-il sena huma sesswalment attivi. L-istatistiċi juru wkoll li matul is-sena li għaddiet żewġ tfajliet ta' 12-il sena saru ommijiet għall-ewwel darba. Dan ifisser li żgħażagħ Maltin qed imorru kontra dak li tajt il-liġi. Skont liġi Maltija, persuna li għandha 18-il sena jew iktar ma tistax tlaq tbus u lanqas tibgħat messaġġi b'konnotazzjonijiet sesswali lil min għandu inqas minn 18-il sena. Dan ifisser li min jagħmel dan qed jikser il-liġi. Minkejja dan li qed ngħidlek, imbagħad il-liġi tajt li persuna tista' tiżewweġ ta' 16-il sena. Mela mistoqsija hija awtomatika. Jekk persuna tista' tiżewweġ ta' 16-il sena, din ma tistax tipparteċipa f'attivitajiet sesswali qabel tagħlaq 18-il sena. Għal daqstant għandha ssir riforma fil-liġi sabiex tinżel l-età tal-kunsens sesswali. Jekk tinżel l-età tal-kunsens sesswali, id-diverġenzi fil-liġi Maltija jissolvew? Jew inkella għandha tibqa' kif inhi jew saħan sittra tola aktar. X'i jagħmel sens għalik? Il-valuri ta' soċjetà Maltija qed jaffaċċjaw sfidi u bidliet minħabba l-globalizzazzjoni jew il-valuri ta' soċjetà tagħna għadhom jitqiesu tradizzjonali. Strada jistaqsik.